kienet ir-reazzjoni tal-kavallieri wara l-ħruġ tal-ktieb? Għax kienu jafu li De Soldanis kien qed jaħdem fuq ktieb fuq ir-rewwixta tal-irsiera. Kellek reazzjoni qawwija ħafna fil-fatt. L-ordni kellu kontroll ikbar fejn jidħol il-pubblikazzjonijiet. Kif għad diġà Stamperija Malta ma kellekx, biss l-ordni anke lill-membri tiegħu stess kien jorbothom b'kundizzjonijiet stretti ħafna meta dawna jiktbu xi ħaġa dwar l-istituzzjoni tagħhom, dwar l-Ordni ta' San Ġwan. Mela, meta inti għandek sitwazzjoni bħal din illi dana mhuwiex membru tal-ordni, imma huwa sudditu tal-ordni, għax huwa Malti, għax il-ktieb inkiteb minn De Soldanis. De Soldanis stess ammetta illi l-ktieb kitbu hu. De Soldanis jiġħad illi dak il-kapitlu kiteb hu. Jiġifieri illi hu kien l-awtur tal-ktieb De Soldanis stess dina jgħidha. Kif jasal l-ktieb Malta? Stampat Napli, waslu l-kopji Malta, qed jaraw l-ewwel kapitlu u allura għandek furur. Għandek il-Gran Mastru illi jitlob immedjatament l-Re ta' Napli illi jiġu sekwestrati il-kopji tal-ktieb li kienet hemm Napli, semmek l-iktar li jista' jasal Pinto mar-Re ta' Napli illa għaliex dak huwa sovran ieħor mhux tal-li sovran ieħor, tal-li strictly speaking huwa sovran fuq il-Gran Mastru Pinto, illa għaliex Malta kienet tappartieni lir-Renju ta' Napli. Fil-każ ta' Malta, storja oħra, fil-każ ta' Malta, Pinto huwa il-mexxej assolut, huwa s-sultan ta' Malta, tal-Maltin, u allura il-kopji li kellek Malta dawka kellhom jinġabru, kellhom ikunu sekwestrati. Naturalment, De Soldanis sapruħu f'din il-kobba serjissima illa li hawnhekk qed titkellem dwar attakk fuq l-ordni, attakk politiku fuq it-tmexxija tal-ordni, fuq il-leġittimità tal-preżenza anki tal-ordni f'Malta. De Soldanis ċaħat illi huwa kien l-awtur wara dak il-kapitlu. L-ordni ma kienx konvint, Pinto b'mod partikolari ma kienx konvint xejn. Insibu f'waħda mill-littri ta' rabja illi Pinto kiteb illi dana jgħid dawna il-Maltin, klikka ta' Maltin illi qed ituna dan l-inkwiet u li jazzardaw jgħidu u jippubblikaw dak li jippubblikaw illa li huma koperti bl-eżenzjoni tal-klerikatura. Huma koperti voldiri mill-fatt li huma nies ekklesjastiċi bħalma kien fil-każ ta' De Soldanis u kien hemm oħrajn ukoll. Kien dak li salvaħ lil De Soldanis minn konsegwenzi ħafna iktar serji. L-istorja żviluppat billi Pinto ħalkas Ruma quddiem il-Papa, Ruma batu għal De Soldanis u De Soldanis għamel xhur twal eżiljat minn Malta. Ġifieri De Soldanis għamel xhur twal jgħix Ruma minħabba il-kwistjoni. Il-biċċa xogħol tal-awtur min kien minn ma kienx, Michele Acciardo huwa persuna storika, Michele Acciardo huwa persuna li jeżista. Sewwa. De Soldanis żgur illi b'xi mod kien imdaħħal fil-ktieb, De Soldanis stess jgħid li huwa l-awtur tal-ktieb. Kemm huwa kredibbli De Soldanis illi ma kitibx dik il-biċċa hija daqsxejn dibattibbli. U żewġ kopji? Fil-fatt biex inkomplu nżidu il-misteru ta' dan il-ktieb jiena għadt jiġifieri l-kopji kellhom jinġabru ta' dan il-ktieb. Nafu żgur b'żewġ edizzjonijiet differenti illi ħarġu qrib xulxin. It-tnejn stampati f'Napli 1751, iż-żewġ edizzjonijiet prattikament huma identiċi, jiġifieri ġew imqabbla. L-unika differenza li hemm illi fuħet minnhom fuq il-qoxra tal-ktieb għandek l-isem sħiħ da Michele Acciardo. U anke l-introduzzjoni iġġib l-isem Michele Acciardo. Fl-edizzjoni l-oħra ukoll Napli 1750 hemm biss l-inizjali MA kemm fuq il-qoxra kif ukoll fl-introduzzjoni.
Ġifieri dina fatt oħra li tkompli tħawwat dan il-misteru. Hemm ħafna dokumentazzjoni, ġifieri hemm wieħed x'jaħdem fuq dal-każ. Huwa każ importanti kif qed ngħid għaliex huwa wieħed mill-ftit każi fejn għandek attakk min-naħa Maltija fuq l-ordni, fuq il-preżenza u fuq il-mod ta' tmexxija tal-ordni f'Malta. Kienu nies bħal De Soldanis, kienu nies bħal Vittorio Grixti, illi kienu Maltin fis-seklu 18 meta kellek l-ordni qed imexxi bl-iktar mod assolut. Maħniex ngħidu li l-ordni ma mill-ġdid, Alla ħares ma kienx l-ordni għal Malta. Ma għandek vuċi kritika. Imma kellek sitwazzjoni fejn il-Malti ma kellu l-ebda tarka, ġifieri kellek tmexxija mill-iktar mod assolutista tal-ansjan reġim tas-seklu 18 illi forsi ftit pajjiżi oħra kellek. Kellek dawn il-ftit Maltin illi anke minħabba l-fatt illi veru kif jgħid Pinto kienu koperti bil-klerikatura u allura kienu eżenti għax il-Knisja u l-membri tagħha kienu eżenti speċjalment meta inti għandek l-Ordni ta' San Ġwan illi huwa ordni kattoliku taħt il-ġurisdizzjoni finali tal-Papa. Allura daw in-nies kellhom ċerta protezzjoni. Li ma kienux għal daw in-nies kieku l-vuċi tal-Maltin kienet assolutament ma tista' tasal bl-ebda mod. Jiġifieri hawnhekk għandna il-De Soldanis li ta' kontribut trement fejn jidħol il-Malti. Għandna l-De Soldanis fejn ta' kontribut trement fit-twaqqif tal-Biblioteka Nazzjonali tagħna, għandna l-De Soldanis illi ta' kontribut importantissimu, kruċjali fi żmienu fejn jidħol l-element ta' patriottiżmu, fejn jidħol l-element illi jisma' l-Malti għandu leħen, il-Malti għandu jkollu dritt idea għax anke din jidħol fiha fil-kapitlu. Isma' il-Maltin, issa apparti li ħadu għal-kavallieri fl-1530, apparti d-devalwazzjoni, apparti da kollu, De Soldanis qed jgħidlek isma' għandna jkollna sistema ta' gvern fejn il-Maltin b'xi mod jingħataw leħen. Dan qed nitkellmu 1751, mhux ta' bxejn illi Pinto dik ir-reazzjoni li kellu fil-fatt.